Il-proġett ta' riġenerazzjoni tax-xatt tal-Għadira u dak infrastrutturali ta' triq il-Marfa kien mifrux fuq 3 km fuq il-karreġġati minnu lejn iċ-Ċirkewwa u beda meħdejn ir-roundabout tal-Armir sar-roundabout tal-partit isfel tal-Bajja tal-Għadira. Fl-inawgurazzjoni tal-proġett ġie spjegat li x-xogħlijiet inkludew tqejjid ta' servizzi tal-ilma, sistemi ġodda ta' distribuzzjoni tal-enerġija, bini mill-ġdid tat-triq u xogħol ta' tisbieħ. Il-proġett inkluda organizzazzjoni mill-ġdid ta' triq bl-introduzzjoni ta' parkeġġi fuq in-naħa tal-Bajja fejn ikun hemm ħafna attività biex bekk jonqos l-ammont ta' nies li jkollhom bżonn jaqsmu l-karreġġati bil-mixi. Il-proġett kollu inkluda l-introduzzjoni ta' infrastruttura pedonali tul ix-xatt kollu. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Ivan Falzon qal li dan hu eżempju ċar ta' kif għandhom jaħdmu l-entitajiet flimkien. Semma li bħala parti mill-proġett iddaħħlu bankini fejn qabel ma kienx hemm. Is-Sur Falzon qal li permezz ta' dan l-investiment l-inħawi tal-Għadira saru iżjed faċli li jitgawdu mill-familji matul is-sena kollha. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Turiżmu Karlo Mikallef qal li fil-Mellieħa hemm iktar minn 6700 sodda fi stabilimenti turistiċi u sostna li minn studji tal-MTA jirriżulta li 600,000 turist li jiġu Malta jażlu li joqogħdu l-Mellieħa. Qal li f'dan il-proġett in-nefqa tal-MTA kienet ta' 2 miljun euro, parti sostanzjali minnhom iffinanzjati mill-Ecofund. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura xogħlijiet pubbliċi Chris Bonnet qal li kien proġett estensiv u komplikat u issa jista' jitgawda mill-poplu kollu li se jibqa' gburi bih. Qal hu gburi li hu proġett li sar b'kollaborazzjoni bejn Infrastructure Malta u l-Awtorità Turiżmu. Huwa proġett illi mindu kont tifel nisma' li jrid isir ir-riġenerazzjoni tal-Bajja tal-Għadira. U kien huwa proġett komplikat li tħallna lih għamilna xogħol li tista' tgħid issa l-Bajja u l-promenadu t-triq jistgħu jibqgħu hekk għal numru ta' snin mhux ħażin. Sar xogħol estentiv ta' servizzi essenzjali. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo qal li dan il-proġett ta' riġenerazzjoni tax-xatt tal-Għadira jkompli jagħti prodott turistiku għoli f'sena li qal u imbassar li jiġu 3,200,000 turist. Biex aħna nagħtu esperjenza aħjar lit-turisti li jiġi jżurna, rridu nkomplu ninvestu. Rridu ninvestu fix-xtajtiet tagħna, rridu ninvestu fil-pjazzes tagħna, rridu ninvestu biex il-karatteristiċi tal-lokalitajiet tagħna mhux biss nippreservawhom iżda ntuhom il-ħajja. U nemmen il dan l-investiment matul ix-xatt tal-Għadira ser ikun qed joħroġ dejjem iżjed il-karatteristika tagħna l-Maltin. Qal li b'ħidma flimkien ta' diversi entitajiet tal-Gvern twettaq dan il-proġett li kien tħalla fuq l-ixkaffa għal ħafna snin.